تنافلي مكين مولاي كلمتك مقادسة طالب وضليل نقط بالجسم تبنك فين ملي المحبة فين ميلادها تمر انت مولاي همي تعيش في الروح. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ejjew eżis ħuti nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi fi skitt ta' qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int salvazzjoni ta' min jittama fejk Mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Int għena tal-qaddisin kollha, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal skont l-intenzjoni tal-familja Pulis b'ringrazzjament lil Madonna. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, aħna rafna l-grazzja tal-qawmien tal-Mulej mill-imwiet, għamel li nqumu għal ħajja ġdida biex ngħixu għalih fl-imħabba tal-Ispiritu Santu, b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Sawl li kien għadu bil-qawwa kollha jedded bil-mewt lid-dixxipli tal-Mulej marant il-qassis il-kbir u talbu jagħtih ittri għas-sinagogi ta' Damasku biex ikun jista' jaqbad l-irġiel u n-nisa kollha li jsib miexja fit-triq tal-Mulej u jaħodhom marbuta Ġerusalemm. Huwa sejjer kif qorob lejn Damasku f'daqqa waħda idda madwaru dawl mis-sema. Waqaf l-art u sama leħen jgħidlu: Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? U wieġeb: Min int Mulej? U l-leħen wieġbu: Jiena Ġesu li inti qiegħed tippersegwitah, imma issa qum u idħol il-belt u hemmhekk jgħidulek x'għandek tagħmel. Dawk li kienu sejrin miegħu baqgħu imbikma billi kienu semgħu il-leħen imma ma raw lil ħadd. Sawl qam mill-art, fetaħ għajnejh u ma seta' jara xejn. Imbagħad mexxewh min idu u wasluh Damasku. Dam 3 ijiem ma jarax u la kiel u lanqas xorob. F'Damasku kien hemm dixxieplu jismu Ħananija. Derlu l-Mulej u qallu: Ħananija. Hawn jien Mulej wieġeb, u l-Mulej qallu: Qum u mur fit-triq li jgħidula id-dritta u hemm fid-dar ta' Ġuda staqsi għal wieħed minn Tarsu jismu Sawl. Dan qiegħed jitlob u ra f'dera wieħed jismu Ħananija diħel ħdeħ u jqedlu jdejh fuqu biex jerġa' jieħu id-dawl. Ħananija wieġeb: Mulej, jiena smajt minant ħafna fuq dan ir-raġel kemm għamel ħsara lil qaddisin tiegħek f'Ġerusalemm u issa qiegħed hawn bis-seta minant il-qassisin il-kbar biex jarresta lil dawk kollha li jsejħu ismek.
Iżda l-mulej wieġbu, mur, għax dan ir-raġel hu għodda magħżula minni biex iwassal ismi quddiem il-ġnus wislaten u quddiem uliet Iżrael. Jien stess għad nurih kemm irid ibati minħabba f'ismi. Ħananija tela lejn id-dar ta' Ġuda. Daħal qiegħed ideħ fuq Sawl u qallu: Sawl, ħija, il-mulej Ġesu li derlek fit-triq inti u ġej hawn batni biex terġa' tieħu id-dawl u timtala bl-Ispirtu Santu. F'daqqa waħda waqa' bħal qxur minn għajnejh u reġa' beda jara. Imbagħad qam u tgħammed, kiel xi ħaġa u ħa r-ruħ. Għal ftit jiem għad mad-dixxipli f'Damasku u malajr beda jxandar lil Ġesu fis-sinagogi u jgħid li dan hu l-iben ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħuh intom popli l-koll. Alleluja, alleluja, alleluja. Għax kbira hi t-tieba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Alleluja. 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 Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih, jgħid il-mulej. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien il-Lowt tlewmu bejniethom u bdew jgħidu: kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh? Ġesu mela qalilhom: tassew, tassew ngħidilkom, jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew ikel u demmi hu tassew xorb. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma batni il-missier li hu ħaj u jiena ngħix b'missieri, hekk ukoll min jiekol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema. Mhuwiex bħal dak li kielu missirijietkom u mietu. Min jiekol dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Dan Ġesu qalu u għaw jgħallem fis-sinagoga f'Kafarnawm. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Kikolli jeżis ħutejn nistaqsikom hekk x'laqatkom mill-qari tal-lum. X'tixtiequ żommu f'qalbkom hekk sentenza, frażi mill-qari tal-lum li tixtiequ hekk iżommuha f'moħħkom u f'qalbkom. Jien nixtieq naqsam magħkom pereżempju li jiena laqtitni ħafna dak li qal Ġesu lil Sawl fl-ewwel qari. Min int mulej qallu, hekk xenderu xek, jien Ġesu li inti qed tippersegwitah. Sawlu kien qed jippersegwita lill-insara Lowt. Għal-bidu l-insara Lowt, ovvjament l-insara kienu kollha Lowt għal-bidu, u kienu għadhom jisomma iddistingwewx ruħhom mir-reliġjon Ludija, kien għadhom jiltaqgħu fis-sinagogi, eċċetera. U Sawl ta' Fariżej li kien derlu li mhix xi ħaġa aċċettabbli u beda jippersegwituhom bi sħiħ. Tant li kif nisimgħu fir-rakkont tal-martirju ta' Stiefnu kien hemmhekk preżenti ma ħaġġax il Stiefnu x'aktarx għax ma setax minħabba l-età,
kien għadu żgħir imma żammilhom il-ħwejjeġ il dawk li kienu ħaġruh lil Stiefnu. U issa jidhirlu Ġesu u jgħidlu dawk li inti qiegħed tippersegwita dawk huma jien. U din il-ħaġa għandha ġġalna nirriflettu ħafna żisħuti ta' kemm jingħad kliem fuq il-Knisja minħabba forsi anke żbalji dnubiet ħansejħilhom hekk ta' xi membri tagħha. Però kemm niftakru kemm għandna bżonn niftakru f'dal-mumenti li wara kollox il-Knisja hija ta' Ġesu. Ħanejt il-Knisja hija Ġesu. Il-Knisja mhux jien. Il-Knisja aħna lkoll li nemmnu li kif jgħidilna San Pawl aħna l-ġisem mistiku ta' Ġesu. Ġisem misterjuż ta' Ġesu. Mela Ġesu ikompli l-ħidma tiegħu fid-dinja llum permezz tal-Knisja tiegħu. U għalhekk iżisħuti kemm għandna bżonn hekk nissaħħu fil-fidi tagħna u nitolbu l-mulejjenna ħalli quddiem id-difetti tal-membri tal-Knisja ma nitfixklux. Nitolbu l-mulejjenna ħalli hekk naraw li Ġesu jkompli jaħdem fil-Knisja tiegħu minkejja d-difetti li jibqgħu hemm dejjem għax il-Knisja magħmula mill-bnedmin. Barra minn hekk jolqotni ħafna ovvjament l-Evanġelju u eżisħuti tal-lum Evanġelju sabiħ immens inkomplu naqraw minn kapitlu 6 ta' l-Evanġelju skont San Ġwan. Jekk ma tiklux ġismi u ma tixorbux demmi jgħidilna Ġesu. Ma naħsibx li seta' jitkellem iktar ċar minn hekk. Ħudna l-Protestanti meta nfirdu minn mal-Knisja Kattolika fis-seklu 16 u xek kienu interpretaw din b'mod simboliku. Qisu l-Ewkaristija mhux il-preżenza reali ta' Ġesu, ma biss ħanejdu hekk speċi ta' repetizzjoni hekk li tfakkarna f'dak li kien għamel Ġesu. Għalina mhux hekk. Għax il-kliem ta' Ġesu għalina ma jistax ikun iktar ċar milli hu hekk. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum għax ġismi huwa tassew ikel u demmi huwa tassew xorb. Eżisħuti jgħidilna Ġesu bi kliem l-iktar ċar. U jekk intkom jgħidilna ftit qabel tassew ngħidilkom jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u tixorbu demmu ma jkollkomx il-ħajja fikom. Eżisħuti jew is-sagrament tal-Ewkaristija nieħduh bis-serjetà għax huwa l-għajn tal-ħajja waħdanija li għandna. Mela aħna nsiru ħaġa waħda ma' Ġesu li qam mill-imwiet u x'hekk mod speċjali x'en nirċevuh ġewwa fina fit-qarbin imqaddes x'in niltaqgħu miegħu fl-Ewkaristija, fil-kelma u fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu. U x'in jgħidilna u x'hekk kemm il-darba jirrepetija dan u l-ħobs li niżel mis-sema mhux bħal dak li kienu missirijietkom u mietu imma min jiekol dan il-ħobs jgħix għal dejjem. X'jiġifieri? Ovvjament aħna l-mewt tal-ġisem kollha rridu ngħaddu minnha. Hija l-passaġġ neċessarju minn din il-ħajja għal ħajja l-oħra. Imma l-mewt ħafna drabi fil-Bibja eżisħuti ma tfissirx il-mewt tal-ġisem. Tfisser l-ar ħaġa li tista' tiġrilna. X'inhi? Li Alla ħares qatt nitilfu l-Alla għal dejjem dik l-ar ħaġa mhux il-mewt tal-ġisem. U allura min jiekol minn dal-ħobs ta' bil-ħaq ma jara qatt il-mewt. Ma jitilfu qatt l-Alla għal dejjem. U x'hekk ejjew nitolbuh il-Ġesu biex nozzu dan is-sagrament tul ħajjitna kollha. Biex qatt ma tgħaddi ġurnata iva qed ngħid ġurnata li nitilfu l-quddiesa bit-traskuraġni. Nitolbuh il-Ġesu ta' bil-ħaq li jkun għalina il-ħajja li ngħixu hawnhekk u fuq kollox dik li għad iridu ngħixu fil-ħajja ta' dejjem. Kieġobkom qmu bil-wieqfa. Il-missier bat lill-ibnu Ġesu biex ikun l-ikel u x-xorb spiritwali ta' dawk li jemmnu fih. Nitolbuh biex aħna li nieklu ġismu nixorbu demmu fl-Ewkaristija ngħixu dejjem fi Kristu fil-waqt li ntennu għatina mulej il-frott tal-qawmien ta' Kristu. Għatina mulej
il-frott tal-qawmin ta' Kristu għal-mexxejja tal-Knisja biex jaħdmu bil-ħeġġa apostolika ħalli jxandru lil Kristu rxoxt lill-bnedmin kollha nitolbu għatina mulej il-frott tal-qawmin ta' Kristu għal-popli kollha tad-dinja biex jarfu il-fedeltà u l-imħabba tiegħek ta' missier nitolbu għatina mulej il-frott tal-qawmin ta' Kristu għat-tfal li qed iħejju ruħhom għall-ewwel tqarbina biex il-laqgħa tagħhom ma' Kristu fl-Ewkaristija timbena fuq konvinzjoni ta' fidi li timmatura nitolbu għatina mulej il-frott tal-qawmin ta' Kristu għalina li nieħdu sem kuljum fl-Ewkaristija biex nuru bl-emejl li aħna ngħixu fi Kristu bis-saħħa ta' dan l-ikel spiritwali nitolbu għatina mulej il-frott tal-qawmien ta' Kristu. Ejju issa nżidu t-talbit tagħna niftakru bħal dejjem b'ħafna li jsegwu l-quddiesa permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Ovvjament ma ninsew qatt lill-morda, lill-anzjani, persuni bi bżonnijiet speċjali, emigranti u ħafna li forsi jħossu bżonn ta' talba speċjali f'dan il-mument. Hekk fidi kbira falla ejjew nesqulu it-talb tagħna minn idejn l-om tagħna tas-sema. U Alla missierna, int wassalt fit-tmiem tal-opra tal-fidwa tagħna fil-misteru tal-għid ta' ibnek il-waħdieni. Għamel jaħna li nħabbru bil-fid il-mewt u l-qawmin tiegħu fis-sagrament tal-Ewkaristija ikollna dejjem sem fid-don tas-salvazzjoni bi Kristu siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u nbit ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej mill-żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin noffrulek għamel aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' l dejjem quddiemek bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom nerfew qlubna l-fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Wara s-sagrifiċċju u l-mewt tiegħu u qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja bla jeda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jaqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek
Osanna fil-għoli tas-smewwiet, nbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sewwint mulej, int lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn rajh ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbuh tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna niraqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtejn kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħru u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex f'tiġrej, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu
ikunu jiswew lilna li ser nitqarblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kiflet minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem ta' Kristu jħorisni. Alla bil-ferħ inkantaw, għanja tarat il-ħajr nannu lil-mulej. Għanersu quddimu bil-ferħin ta' mafalna, għanannu għalja ġdida lil-sidi s-sema u l-ard. Alla bil-ferħ inkantaw, għalja tarat il-ħajr nannu lil-mulej. Jifirħu l-muntani, jifirħu s-siġar kollha, jifirħu l-art u s-sema bil-kobor tal-mulej. Alla bil-ferħ inkantaw, għalja tarat il-ħajr nannu lil-mulej. Jisebbu lil-ismu la safar tal-erin, lil-ismu jisebbu l-kwikeb il-fjuri tal-widin. Alla bil-ferħ inkantaw, għalja tarat il-ħajr nannu lil-mulej. Għanannu fuq l-arba jiseb tal-qawwa tiegħu, ħanfaħru l-kobor Talla mal-kanta li Alla bil-ferħ inkantaw, għalja tarat il-ħajr nannu lil-mulej. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li laqti sema u l-ard,
Alla kbir mulejn tal-aloni Sultan Awi Tkunin birek mulej Tkunin birek mulej al-dejjem U imbirek nisem għaddistijek Alleluja Alleluja Nejdulu grazzi l-mulej għal din l-Ewkaristija zisħut il-umu bil-wieqfa u bil-qalb nejdu grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, nitolbu. Ħadna mulej, id-don tas-sagrament imqaddes, bl-umilta kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnanna nagħmluh tifkira tiegħu ikun jiswielna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Fil-ħlewa ta' Mejju, tana Marija, u kemm doħlejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija il-kelma min qalbna bit-tama li qalbna jagħtik l-akbar ġieħ. Int laxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' min ħalqek bik mimli kull żmien.